Ħarġet is-sejħa għal dawk li jixtiequ jsiru parti minn riserva ta' volontiera tal-Forzi Armati ta' Malta. Xi ħaġa li hija possibbli wara emendi fil-liġi li għaddew mill-Parlament is-sena li għaddiet. Emendi li permezz tagħhom il-volontiera jistgħu jissejħu mill-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, meta qabel setgħu jissejħu biss mill-President tar-Repubblika fi żminijiet ta' emerġenza nazzjonali. L-applikazzjonijiet jibdew jinġabru mill-Uffiċċju tal-Forzi Armati fil-Beriks ta' Ħalluqa minn nhar it-22 ta' Frar sal-ġimgħa 4 ta' Marzu u l-proċess se jinvolvi 3 fażijiet: it-test fiżiku, l-intervista u l-eżami mediku. Il-Ministru għall-Affarijiet tal-Intern Carmelo Abela għalli din is-sejħa ssaħħaħ l-irwol tal-volontiera fl-Armata u spjega kif permezz ta' din is-sejħa se jidħlu 35 soldat ta' riserva. Il-Brigadier Jeffrey Kurmi għalli dawk li għaddu l-proċess se jkollhom ir-rank ta' gunners u għandhom jistennew li seħħu f'missjonijiet nazzjonali li jistgħu jinkludu missjonijiet fuq l-art, l-ajru u l-baħar.